Fix-xari u f'abitati oħra Maltin insibu bosta ħxejjex u siġar li għandhom użu mediċinali. Ma dawn imbagħad hemm ukoll ħxejjex u siġar li jintrabtu ma' superstizzjoni. Dawk il-ħxejjex l-iktar li jissemmew fit-tradizzjoni orali huma dawk mediċinali. Kien hemm dawk il-ħxejjex li jaħdmu verament, ġifieri għandhom xi ingredient fihom li fil-fatt jaħdem, pereżempju il-ħarrub nagħmlu ġuleb u kienu jagħmlu ġuleb minnu huwa tajjeb ħafna għas-sola. L-istess ħaġa l-ħaxixa tal-fidloqhom hija tajba lis-sola. Iżda l-iktar li interessaw li kienu dawk il-ħxejjex li jaħdmu suppost b'mod ta' maġija. Pereżempju, pjanta partikolari li tintuża minn min għandu problema bil-kliwi, fil-ġebla fil-kliwi hija xpakka pietra jew xkatta pietra. Din hija pjanta li tikber fis-salvaġġ Malta u tgħix fil-xari u tkisser il-ġebla. Allura jgħidu għax kisser il-ġebla fix-xari, tkisser ukoll il-ġebla fil-kliwi. Pjanta oħra li kulħadd jaf fl-antik kienet tiswa ħafna flus u tgħix fuq il-ġebla tal-ġeneral kienet l-erq is-senjur, jew bil-Ingliż Malta fungus. Di kienet skont il-forma tagħha u l-kulur tagħha kienet tintuża għal problemi tad-demm u wkoll bħala afrodisiak. Kien hemm xi pjanta suppost maġika li kienet tintuża biex ittawwal iż-żmien tal-ħajja kienu jisemmuha widnet il-omor. Imbagħad hemm is-siġar Maltin. Fost is-siġar Maltin li jsemmew fit-tradizzjoni orali hemm is-siġra taż-żabbuġ. Is-siġra taż-żabbuġ għandha l-weraq tagħha li jitbierek fi żmien il-ħajt u da il-weraq kienu jużawh u għad naħseb hawn min jużah biex jibaħħar id-dar. Id-duħħan li joħroġ minn dal-weraq jinħaraq suppost ibiet il-lajn ħażina u xi spiriti oħra ħażina. Kien hemm ukoll il-ħarruba. Ġiġa semmejt il-ġuleb li kien jintuża minnha, iżda kienu jgħidu wkoll li l-ħarruba fiha l-barka. Allura x-xitan ma jistax ipoġġi fuqha. Għajdut ħelu li tissibha f'ċertu postijiet. Ir-rummiena, siġra tar-rummiena, waħda mill-għajdut li jsemmu li ir-rummiena, s-siġra tar-rummiena, l-frotta tagħha issir ħamra u ssir tajba bil-beraq ta' sajjetti, speċjalment fil-festa ta' San Mikil. U siġra oħra li jsemmu hija d-dilja. Id-dilja kienu jgħidu li dragut li darba minnhom meta ġi u attakka l-Għawdex kien hemm xi baħri minn tiegħu stess li da kisser xi dilja u tant kienet xi ħaġa importanti għal dragut d-dilja li dal-baħri tiegħu stess qatlu fil-post. Illum il-ħxejjex mediċinali għadhom jintużaw xi ftit. Pereżempju l-ġuleb għadek issib min jagħmlu u fil-fatt anke se jagħmluh ġo vażetti u jbigħuh bħala mediċina. Il-fidloqhom smajt li hawn min jużah imma mhux xi ħaġa komuni. Iktar għas-sola, aktar in-nies qed jużaw affarijiet bħal ġinġer li fil-fatt vera jaħdem. U naf min kien talab raħli li għandu n-naċ u l-mos biex jiġborlu x'pakka pietra, jew x'katta pietra insomma. Għax kellu l-mara tiegħu bil-problemi tal-ġebla fil-kliwi. Ġifieri xi ftit jew wisq hemm min għadu jużhom imma bil-mod il-mod anke dawk qed jinqatgħu. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti
lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.